Wasalna fi 22 program u allura ifisser li bdejna ir-raba' ġimgħa f'din il-mixja ta' 7 ġimgħat, wasalna fi 22 jum minn 49 jum li fihom qed intellaw ħsieb bibliku ta' kuljum sabiex permezz ta' dana il-ħsieb mill-Iskrittura nikbru u nimmaturaw u daw id-49 ġurnata mbagħad għandhom iwasluna għal festa ta' Pentekoste. Ma ninsewx li il-festa ta' Pentekoste hija dakinhar li Alla ta' it-Tora lill-poplu tiegħu u fit-Testament il-ġdid Alla bagħat f'Pentekoste l-Ispiritu Qaddis tiegħu biex imexxina fl-istess Tora li Alla tagħna fuq il-muntanja Sinaj. Interessanti ħafna l-iskrittura li tellajt illum għaliex ħanisled dina l-iskrittura minn ktib ta' Deuteronomju, ktib ta' Deuteronomju illi huwa talim sħiħ li Mosè għamel fl-aħħar xahar ta' ħajtu. Matul dan ix-xahar kien qiegħed jerġa' ikellem il-poplu, ifakkarhom minn x'xeddew, ifakkarhom Alla x'għamel magħhom, ifakkarhom x'tajt il-liġi biex jimxu magħha u ma jitilquhiex. U kien qed iwissihom illi jekk intom ħadd titilqu din il-liġi, allura ħadd tiġu ikkastigati. U nafu li dak huwa dak li fil-fatt ġara. Ejja ħanaraw x'inhi dina l-iskrittura tal-lum u kif nistgħu ninterpretawha għalina li qegħdin fis-sena 2025. Mill-ktib ta' Deuteronomju kapitlu 13 ħanaqra vers 4 u 5. La tismax il-kliem ta' dan il-profeta jew il-ħolm li jkun joħlom. Il-mulejla tiegħek ikun qiegħed iġarbek biex jaraf jekk intom x'nies li tħobbu lill-mulejla tagħkom b'qalbkom kollha u bruħkom kollha. Intom għandkom timxu wara l-mulej u minnu tibżaw, u l-kmandamenti tiegħu tħarsu, u leħnu tisimgħu, u lilu taqdu, u miegħu tingħaqad. Għaliex huma interessanti daw il-flus, dan il-flus Mosè kien qed jitkellem f'dina il-parti ta' dina il-kitba fuq profeti folots, nies illi llum il-ġurnata fis-sena 2025 jgħalmu lill-poplu tal-Alla li m'għadhomx taħt il-liġi, issa m'għandhomx għalfejn iżommu s-sibtijiet qaddisa, issa m'għandhomx għalfejn jiċċelebraw is-seba' festi tal-mulej, issa jistgħu jieklu kollox, Mosè daw qed isejħilhom profeti folots. U fil-fatt noqogħdu attenti għaliex anke nafu li Jaxxua għalinna illi jekk intom ma m'emmintux il-Mosè m'intomx ħatemnu lili għax Mosè fuqi kiteb. U allura nistgħu ngħidu biċ-ċar illi t-Tora li Alla ta' lil Mosè biex jgħaddi għalina hija dik li Jaxxua ġi biex jorina kif nimxu għaliex għax Jaxxua huwa t-Tora ħajja. U anki Jaxxua stess għalin noqogħdu attenti meta tisimgħu n-nies jgħidulkom għax hawnhekk qiegħed Jaxxua temnuhomx. Ejja ħalli inkomplu fuq dina l-iskrittura. Mela, il-mulejja hawnhekk permezz ta' Mosè qed jgħid nisma' daw il-profeti folots Alla ħajħallik tismagħhom. Imma huwa test biex jara inti jekk hux vera tħobbu jew le, għaliex għax jekk vera tħobbu inti ħatimxi ma' dak li hemm fil-kelma tiegħu, ma' dak li hemm fl-iskrittura. Jekk inti vera tħobb l-Alla m'intix ħatisma' il dawk in-nies, il dawk l-għalliema spiritwali li qed jalmu kontra da il-kelma ta' Alla għax ma tgħidu li m'għadniex taħt is-sibt, m'għadniex taħt il-liġi, m'għandniex għalfejn nżommu s-sibt, m'għandniex għalfejn nżommu l-festi tal-mulej, dawna qegħdin jiġu kontra il-kelma tal-Alla ma ninsewx. Intom ma tkomx timxu wara jom anzi qed jgħidilna hawnhekk ara intom għandkom timxu wara l-mulej u minnu tibżgħu u l-kmandamenti tiegħu tħarsu. Forsi intom tgħidu li ma kemm tagħmel enfasi fuq dan ir-raba' kmandament tal-jum qaddis. Għax kull fejn taqra fl-iskrittura l-importanti huwa li żżomm il-kmandamenti. Imma trid iżżomm 10 mhux 9. X'inhi l-problema li qed ngħixu llum fis-sena 2025? Ħafna vuċijiet f'ħajjitna nisimgħuhom isejħulna.
nisimgħu dak il-predikatur, nisimgħu dak il-predikatur, nisimgħu l-ieħor nġibu tal-imminaw, nġibu tal-iminem, nikdbu kotba, naqraw kotba. U n-nies jibdu jemnu dak li qed jisimgħu minn fuq il-pulpti, jibdu jemnu dak li qed jaqraw f'dawn il-kotba akkost li dawn il-kotba ma jkunux mibnija anke fuq il-verità. Jiena pereżempju għandi ktieb hawnhekk fil-librerija tiegħi miktub minn pastor Amerikan tal-Knisja Moderna illi jgħid li maħniex taħt il-liġi, imma f'dan il-ktieb li kiteb jitkellem fuq il-barkiet ta' dawk li jimxu mat-Tora. Ma jemmilx li l-lum għadna taħt it-Tora, imma biex jaqla l-flus il-ktib kitbu li jekk timxi mat-Tora mill-barkiet, tajjeb, u ħafna nies irridu joqogħdu attenti minn dawn il-predikaturi għax din huwa messaġġ li qed jirċievu, qed jisimgħu u qegħdin jgħixu. Insibu ħafna vuċijiet ħbib tiegħi li jfixkluna fil-mixja tagħna, l-istorbju ġewwa moħħna, l-ajjat ta' din id-dinja, ejja nammettu li qed ngħixu f'dinja li l-ħojn kollu tibatilna messaġġi permezz ta' dak li naqraw riklami, televiżjonijiet, min isegwi l-gazzetti, ir-radju, id-dinja qed titfa' daw il-messaġġi u l-umanità qiegħda tixrob. Apparti daw mbagħad għandna dik il-vuċi li issejħilna biex naqgħu għal ġibdiet tal-ġisem. Ħafna vuċijiet ġewwa l-bniedem illi qegħdin jifgaw il-vuċi li Alla qed ipoġġi ġo fina qed jgħidilna biha. Vuċijiet li jgħidulna pereżempju biex niġġustifikaw il-ħażin li nkunu qed nagħmlu. Jgħidulna biex jittantawna biex jippruvaw iwaqqawna fid-dnub. U ħafna huma li jċedu għal dawn l-affarijiet jagħmlu d-dnub. U mbagħad jiġġustifikaw għalfejn għamlu dan id-dnub. Vuċijiet li qegħdinna biex anke nittolleraw id-dnub. Vuċijiet oħra jgħidilna biex nagħmlu kompromess u smani dak billi twemmin tiegħu huwa differenti minn tiegħek. Il-messaġġ huwa wieħed. Daw il-vuċijiet kollha li qed nisimgħu ġewwa moħħna għal min ikun qed jagħti kasom, il-messaġġ tagħhom huwa wieħed. Adura Alla oħra, adura l-oġol tad-deb. Dawk li jkunu qed jgħidulna kemm minn ġewwa d-dinja kif ukoll minn ġewwa fina dawn il-vuċijiet il-ħin kollu ikellmuna. U hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti u nagħlqu il-bibien għal daw il-vuċijiet. Irridu nagħlqu wadnejna għal daw il-vuċijiet. Apparti il-ħoss tagħhom daw il-ħin kollu għaddejjin ġo moħħna qegħdin aħajruna biex nisimgħuhom. U ħafna drabi jgħidulna li jgħidulna dak li fil-fatt aħna rridu nisimgħu. Daw il-vuċijiet li daw in-nies li għetu kasom jgħidulhom affarijiet li huma jridu jisimgħu. Pereżempju, waħda minnhom nerġa' ngħid dak li tgħid l-Iskrittura, ejja nitkellmu fuq ir-raba' kmandament, il-kmandament tas-Sibt biex insommu qaddis. Ħafna nies jisimgħu il-vuċijiet li qed jirċievu minn barra u ma jemmnux dak li hemm miktub fil-Bibja. Illa li jekk Alla fil-kelma tiegħu qed jgħidilna ftakar, ġifieri tinsew qatt. Jekk inti wieħed minn dawk li ma tridx tiftakar għax inti il-vuċijiet tad-dinja qed jgħidulek, inti qed tadura Alla toħra u m'intix tadura l-Alla ta' Iżrael. Il-vuċijiet li nisimgħu huma dak il-vuċijiet li nimxu warahom. Jekk inti qed temmen xi ħaġa għax smajt dik xi ħaġa u dik xi ħaġa qed tismagħha ġo moħħok, inti ħatibda timxi warahha. U għalhekk Alla jittestjana. Għax inti qed tisma' l-vuċijiet u l-vuċijiet jafu inti xi trid u jtub dak li trid. U għax qed itub dak li trid inti qed tisma' minn dik il-vuċi u inti tagħmilha. U hawnhekk fejn Alla jkun qed jistenna jittestjana biex anke skont dak li rajna f'Dewteronomju 13 Alla jkun qed iġarbek biex jaraf jekk intomx nies li tħobbu l-mulej Alla tagħkom qalbkom kollha u bruħek kollha. Il-fatt li tolli jdejk u tgħid ammen u alleluja waqt is-servizz ma jfisser xejn. Ġala darba inti qed tikser u il-kmandament u ma tix tisma' minn dak li Alla qiegħed jgħidlek.
U għaldaqstant, il-għaliex il-messaġġ tagħna f'din il-mixja huwa li nikbru u nammaturaw, ħafna ma jistgħux jikbru u ma jistgħux jimmaturaw il-għaliex qed jisimgħu il-vuċijiet ta' din id-dinja li huma kontinwi, spissi u li jgħidu qed nisimgħu lilhom u maħniex nisimgħu il-vuċi ta' Alla tkellimna. Fil-fatt dawk li jersqu l-bot minn Alla huma dawk li jisimgħu dawn l-allat u joġobhom dak li dawn l-allat jgħidulhom. Meta inti qed tisma' dawn il-vuċijiet nerġa' ngħid huma allat folos, profeti folos, meta inti qed tisma' dawn il-vuċijiet inti qiegħed titbiegħat minn Alla. Għaliex qed tismagħhom u qed tagħmel dak li jgħidulek. Jekk qed tagħmel dawk li jgħidulek dawn il-vuċijiet, inti qed tersaq il-bot minn Alla. Jekk inti ħatersaq il-bot minn Alla, qatt ma tista' tikber fih, qatt ma tista' timmatura fil-molej, fil-fidi tiegħek. Il-għaliex l-iskop tagħna bħala kredenti huwa li nnersqu qrib Alla. Issa, meta nirrifjutaw li nisimgħu dawn il-vuċijiet u minflok allura nisimgħu x'qed jgħid Alla, imbagħad nkunu bdejna dik il-mixja miegħu. Aħna qed nimxu ma' Alla meta qed nagħmlu dak li Alla qed jgħidilna. Meta qed nagħmlu dak li l-bniedem qed jgħidilna qed nimxu wara l-bniedem. Meta qed nagħmlu dak li nisimgħu dawn il-vuċijiet jgħidulna ġo moħħna qed nimxu wara Alla folos u mhux wara Alla ta' Abraham, Iżak u ta' Ġakob, mhux wara Alla ta' Iżrael. Dana qed ngħidu għaliex hawn min jaħseb illi llum il-Knisja moderna ħadet post Iżrael f'qalb Alla ma jieħdu ħadd, il-poplu t'Alla ma jissejjax Kristjan, ma jissejjax b'dak l-isem jew bl-ieħor, il-poplu t'Alla jissejjaħ Iżrael. U jekk inti tkun parti mill-poplu t'Alla, parti minn Iżrael, tisma' dak li Alla ta' Iżrael qiegħed jgħidlek, mhux qed jgħidulek Alla oħra, għax Alla oħra se jmexxuk biex tadura Allat oħra. Ara fil-fatt xejdilna anke ġarbu, meta nagħlqu ودnejna u ma nisimgħux dal-ismi daw il-vuċijiet ġewwa moħħna, meta ma nagħtux każ ta' dak li qed jgħid il-bniedem u mhux qed jgħid Alla, ara xejdilna ġarbu. Mela oqgħodu għar-rieda t'Alla biex noqogħdu għar-rieda t'Alla, ġifieri rridu nimxu mal-mandamenti tiegħu. Dik hija r-rieda t'Alla li aħna nimxu mal-mandamenti tiegħu. Ifqol ix-xitan, biex tieqaf lix-xitan tittieqaf tagħmel id-dnub. Id-dnub huwa ksur tal-liġi, hekk jgħidilna fl-ewwel ittra Ġwanni kapitlu 3 vers 4. Id-dnub huwa ksur tal-liġi. Mela biex ma tiksirx il-liġi, biex ma teqpax tagħmel dnub tittieqaf lix-xitan. Ifqol ix-xitan u jaħrab minnkom. Ersqu lejn Alla u jersaq lejkom. Vera sempliċi di l-equation ejja ħalli nagħlqu ودnejna għal dak li d-dinja qed titfalna, ejja ħalli nagħlqu ودnejna għal dak li xi ħadd qed jipprova jgħidilna, ejja ħalli nersqu aħna personali lejn Alla u Alla lest li jtina l-verità. Ma biex nagħmlu hekk, irridu nerġa' ngħid nagħlqu ودnejna għal dan l-istorbju ta' din id-dinja, għal daw il-vuċijiet, għal daw ir-reklami, għal dak kollu li naqraw fuq il-gazzetti, nisimgħu fuq ir-radijiet. Ejja ninsew dal-affarijiet. Għaliex? Għax il-vuċi t'Alla hija vuċi soft ħafna, mhix xi vuċi ħarxa. Hija vuċi li ma tħajjatx ara fil-fatt fl-istorja fil-kitba tal-ewwel slaten meta naqraw fuq il-profeta Elija, araw x'qallu Elija meta kien qiegħed jaħrab, kien qiegħed moħħbi ġoħar biex ma joqtluhx u Alla jiġbu. Oħroġ uqgħod fuq il-muntanja quddiem il-mulej. U hemm hu jgħaddi l-mulej. Riħ qawwi b'saħħa li joffruq il-muntanji u jfarrak il-blat għadda quddiem il-mulej. Imma l-mulej ma kienx f'dan ir-riħ. Ma l-riħ kien qawwi storbjuż bħal dak sejjes li titfanna d-dinja, ma dak ma kienx il-vuċi ta' Alla. Imma l-mulej ma kienx f'dan ir-riħ. U wara dan ir-riħ teżżet l-art imma l-mulej ma kienx f'din it-teżżiża. Teżżet l-art jiġifier għamel terremot qawwi fejn kien qiegħed il-profeta Elija, imma l-vuċi t'Alla ma kienitx f'dan it-terremot. U wara t-teżżiża kien hemm in-nar, imma l-mulej ma kienx fin-nar. Wara n-nar inħasset żiffa ħelwa. Elija kif ħassa għatta wiċċu bil-martell.
U ħareġ barra u waqaf f'bib il-ar u fil-ħin jisma' leħen jgħidlu x'inti tagħmel hawn, Elija. Mela qed naraw illi f'dak l-istorbju kollu, f'dak l-affarijiet kollha li għadda minnhom Elija, ma semax il-vuċi tal-Alla. Il-vuċi tal-Alla semaħħa meta kien kwiet u għaddi dik iż-żiffa ħafifa tgħidilna il-kelma, żiffa ħelwa, u f'dik iż-żiffa ħelwa kienet il-vuċi ta' Alla, sema il-vuċi ta' Alla. Jekk aħna rridu nisimgħu l-Alla jkellimna, irridu nagħlqu widnejna għal dak kollu li d-dinja qiegħda tgħidilna. Jekk maħniex se nagħmlu hekk, maħniex se nibru, maħniex nimmaturaw. Ejja baqgħanna daw l-erba' ġimgħat li fihom qed intellgħu dawn l-iskrittura biex nimmaturaw u nikbru fil-mulej, ejja nutilizzawhom, ejja naraw li qed verament nisimgħu dak li qed jgħidilna l-mulej. Għax jekk il-mulej qed jittestjana biex jara nħobbuhx b'qalbna kollha u b'ruħna kollha. U għaldaqstant meta inti tiġi u tgħid il-isma' llum m'għadniex taħt il-liġi, llum m'għandniex għalfejn nżommu r-raba' mandament, illum nistgħu nieklu kollox, illum m'għandniex għalfejn niċċelebraw il-festi. Inti qed tiġi kontra il-kelma tal-Alla, u għaldaqstant ma tistax tikber, ma tistax timmatura, ma tistax tersaq verament fil-preżenza tal-mulej. Ejja ħalli nagħlqu dan il-programm b'talba ħbib tiegħi Alla tagħna. Missier tagħna, kreatur tal-univers, niġu quddiem it-tron tiegħek Missier Qaddis u nirringrazzjawk mulej li inti dik il-vuċi li tmexxina fi triq it-tajba Missier Qaddis permezz tal-kelma tiegħek, permezz ta' dak li inti tkellimna fl-ispirtu mulej permezz tal-ispirtu Qaddis tiegħek ġewwa fina. Missier Qaddis it-talba tagħna hija li tkompli tmexxina fi traqatek. Mulej għal-inna widnejna għal dak li hu tad-dinja, għal-inna widnejna għal dan il-ħafna storbju Missier Qaddis li qed inħalluh ifixkilna, qed iħalluh iżommna l-bogħod milli nisimgħu il-vuċi qaddisa tiegħek. Il-vuċi tiegħek irridu nisimgħu mulej għaliex int biss għandek il-kelma tal-ħajja ta' dejjem. Mulej nirringrazzjawk illi inti tagħlaq l-istorbju twaqqaf dal-istorbju ġewwa fina mulej u tina l-opportunità biex nisimgħuk. Għaldaqstant Missier Qaddis kellimna u rina xi trid minna permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħek sabiex verament inkunu ulied twajba, ulied ubbidjenti, ulied illi inti tifraħ u titaxxaq fihom Missier Qaddis. Fisem ibnek Jexua, il-Messija, is-Situ s-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi u r-Re tar-Rejiet irresqulek din it-talba quddiem it-tron għall-glorja tiegħek mulej. Amen. Sakemm nerġa' narakom fil-programm ieħor ta' għada fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.